Xufier ta' taxi spiċċa b'wiċċu miksi bid-dem wara li allegatament xufier ta' cab fajjarlu daqqa ta' pon f'wiċċu. L-aggressjoni seħħet it-tlieta fil-għaxija għal ħabta tal-10 qrib il-venda tal-karozzi tal-linja fiċ-Ċirkewwa viċin il-vapur ta' Għawdex. Min informazzjoni li kiseb Net News jidher li l-vittma li għandu 64 sena u residenti l-Gargur allegatament saffa aggredit minn sewwieq ieħor li kien qiegħed isuq vettura bil-pjan ċawaj. Bil-kjas kollu jqum wara li l-vittma informa lis sewwieq tal-keb illi grupp ta' turisti kienu tilajn miegħu. Kien hawn fejn is-sewwieq ieħor aggredih bis-sewwieq tat-taxi sofri ġrieħi estensivi. Is-sewwieq tal-keb ħarab mill-post u għadu mfittex mill-pulizija. Fil-post issejħet ambulanza li ħadet lir-raġel 64 sena l-isptar Mater Dei għal-kura għalkemm issa jinsab id-dar jirkupra mill-feriti li ġarrab. Ritratti li qed jiċċirkulaw fuq il-midja soċjali juru li r-raġel sofra feriti f'rasu f'imnieħru u wiċċu spiċċa miksi kollu bid-demm. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin għalkemm sa issa għadu mhux magħruf min kien l-aggressur f'dan il-każ. Min-naħa tagħha l-Assoċjazzjoni tas-Sewwieqa tal-White Plates ikkundannat dan l-aġir u kwalunkwe forma ta' vjolenza, partikolarment vjolenza lejn kull operatur, ħaddiem u service provider, filwaqt li żgurat li l-ġustizzja għandha titwettaq tas-sew. Għaldaqstant l-Assoċjazzjoni appellat lill-awtoritajiet sabiex identifikaw u sussegwentament irresqu lill-aggressur għal kull qatt ta' allegat vjolenza lejn l-operatur tat-taxi.